Il-Kunsill Ewropew għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji l-ECOFIN irratifika r-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea li Malta toħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv, proċedura li pajjiżna daħal fiha taħt amministrazzjoni preċedenti. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara rakkomandazzjoni mresqa mill-Kummissjoni Ewropea f'Mejju li għadda u l-Gvern laqa l-aħbar b'sodisfazzjon. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Valdis Dombrovskis qal li l-każ ta' Malta kien wieħed ċar dan għax pajjiżna assigura deficit taħt il-limitu Ewropew b'mod sostenibbli u hija wkoll skont ir-regoli fejn jidħol id-dejn. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech iddeskriva din l-aħbar bħala vot ta' fiduċja fil-ħidma ta' dan il-Gvern li qed wassal għal riżultati pożittivi fl-ekonomija ta' pajjiżna, riżultati li nkisbu billi kien inċentivat it-tkabbir ekonomiku. L-istqarrija kompli tajt li fis-snin li ġejjin id-deficit se jkompli jonqos u dan grazzi għall-immaniġġjar għaqli fil-qasam fiskali u tkabbir fil-prodott domestiku gross. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif il-Gvern huwa impenjat li jattira iżjed investiment barrani lejn pajjiżna u li joħloq swieq ġodda li jkunu ta' benefiċċju għall-ekonomija u li joħolqu x-xogħol.